L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta l-VCA sattella edizzjoni oħra tal-kunċert Opera and the Capital fi Pjazza San George. F'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-ċermen tal-VCA Jason Mikallef qal li danu fost l-aktar proġetti għal-qalb il-VCA. Fisser il-kunċert Opera and the Capital bħala fost l-aktar avvenimenti mfittxija mill-pubbliku Malti wawċi u qal li din is-serata tagħti kontinwità fir-riġenerazzjoni ekonomika, soċjali u kulturali tal-Belt Kapitali Maltija. Din is-sena Opera and the Capital se jagħmlu wieħed speċjali ħafna għaliex inkomplu investu u nilqu għall-isfidi minn sena l-oħra nitalmu anke aħna għaliex li anke jekk Opera and the Capital ilu jsir imma ninsistu li dan ikun wieħed mill-isbaħ li sajfin fil-kalendarju kulturali fil-Belt Valletta. Il-kunċert sa jingħata mit-tenuri Alan Xiberras u Cliff Zammit Stevens flimkien mal-mezzo sopran ta' fama internazzjonali Marvik Monreal huma se jkunu akkumpanjati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta taħt id-direzzjoni tas Sur Mast Ryan Polabela. 75% fil-programm ikun klassiku, ovvjament bl-inklużjoni ta' kanzonetti Maltin, kanzonetti minn films pa' Gladiator, per eżempju li ila bucket list għalija minn mindu kont żgħir, minn mindu kont rajt il-film l-ewwel darba. Il-Ministru għall-Kultura Melkim Polajus Galja wera l-fema li l-kultura għandha tkun parti integrali minn ħajjitna u nnota li inizjattivi bħal dawn iżommu l-Belt Kapitali tagħna ħajja. U xaġa importanti ferm hija li diġà qed ngħidha ħafna u ħankompli ngħidha l-importanti li naħdmu, però importanti li nieħdu break. U l-aspett kulturali li lna sejjejna sabiex aħna nkunu nistgħu nieqfu ftit, nirrilassaw, niġu hawnhekk ġo dan il-ġojel tagħna kollha fl-aħħar mill-aħħar x'mod ta' ħadd ħlief tal-poplu Malti kollu u jiġu hawnhekk u jkun jista' jisma' jistimula s-sensi tiegħu. Opera and the Capital 2026 sa jittella is-Sibt 27 ta' Ġunju fid-9 ta' filgħaxija.